43 organizzazzjoni tas-soċjetà ċivili ingħataw bejniethom is-somma ta' €118,000 f'għajnuna finanzjarja sabiex ikopru 80% tal-ispejjeż li għamlu matul din is-sena. Għajnuna finanzjarja li tkopri esperjenzi ta' taħriġ minn madwar l-Ewropa li dawn l-għaqdiet ikunu attendew għalihom flimkien ma' miżati ta' affiljazzjonijiet ma' qdiet Ewropej. Nemnu illi meta huma jiltaqgħu ma' entitajiet fuq livell Ewropew u jkun hemm konferenzi u taħriġ fuq livell Ewropew, ikunu qegħdin jagħtu u jirċievu. Allura huwa ta' gwadan reċiproku kemm għall-qdiet Maltin u kemm fl-aħħar mill-aħħar qdiet Ewropej li wkoll aħna wkoll għandna x'nofru. Waħda minn dawn l-għaqdiet li bbenefikat minn dan il-fond kienet il-Home Away from Home. Għaqda Salesjana li tgħin liż-żgħażagħ u tfal iħossuhom iktar parti mis-soċjetà ta' madwarhom, indifferenti mis-sitwazzjoni li jinsabu fiha. Fader Antwan Farrugia, rappreżentant tal-għaqda Home Away from Home, tkellem ma' One News fuq kif intużaw il-fondi u kif esperjenzi barra għenu lill-għaqda tkompli tikber u titgħallem. Il-fondi biex niltaqajna ma' Salesjani u gruppi oħrajn mhux Salesjani anke barra minn Malta li qegħdin jaħdmu fuq proġetti simili bħal tagħna u naraw huma kif iffaċċjaw ċertu problemi għal ġid ta' tfal u żgħażagħ fil-pajjiż tagħhom mhux japplika għalihom li nistgħu mbagħad forsi npoġġuha Malta. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-Għotjiet Finanzjarji s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima stqar kif għaqdiet bħal dawn huma s-sinsla ta' dan il-pajjiż. Nara l-għaqdiet numru ta' attivitajiet u inizjattivi jintilfu u naħseb illi għandna nkomplu nħeġġu propju aktar nies, aktar volontira sabiex jieħdu sem f'dawn l-għaqdiet illi jagħmlu xogħol imprezzabbli.